tagħti kuntratt ta' eluf lis-sieħeb, jikkundannak il-Kummissarju tal-Standards tirriżenja minn Ministru darbtejn biex issa jingħatat xogħol ta' konsulent mal-Gvern. Mal-lista twila ta' nies li jingħataw xogħol mal-Gvern issa żdiedet l-eks Ministru Laburista Justin Caruana, illi issa hija advisor mal-Amministrazzjoni tat-Taxxa u Idwana ta' Malta għal 12-il xahar b'paga ta' 78,000 euro. Matul il-ġurnata tas-Sibt ġie żvelat kif l-eks Ministru Justin Caruana ingħatat kuntratt ta' 12-il xahar għal 78,000 euro sabiex tagħmel xogħol ta' konsulent għal 30 siegħa fil-ġimgħa, illi f'kelm oħra tfisser illi ħadet 50 euro fis-siegħa. Fl-2021 Caruana rreżenjat minn Ministru għall-Edukazzjoni wara li l-Kummissarju tal-Standard sab illi kisret il-kodiċi tal-etika wara li tat kuntratt ta' 5,000 fix-xahar li sieħeb tagħha Daniel Bogdanovic. Bogdanovic kellu jħejji studju fir-rigward tal-kurrikulum tal-Iskola Nazzjonali għall-Isport illi għalih kien se jitħallas 15,000. Iżda l-Kummissarju tal-Standard sab illi dan il-futboler ma kellux il-kwalifiċi sabiex jagħmel dan, fejn sab ukoll illi dak iż-żmien il-Ministru Caruana kienet kisret il-kodiċi tal-etika. U minkejja li Roberta Bella ma ħallebda azzjoni fil-konfront ta' Justin Caruana hija ppreżentat ir-reżenja tagħha f'Diċembru tal-2021. Din kienet it-tieni reżenja ta' Justin Caruana kif jannar tal-2020 kienet irreżenjat mill-Ministru għal Għawdex wara li ġew żvelati rabtiet mill-qrib bejn żewġa l-eks deputat kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta u Jorgen Fenek, in-negozjant implikat fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja. L-eks Ministru Justin Caruana kienet sparixxiet mix-xena politika għal xi żmien iżda fl-ewwel ta' Diċembru ta' din is-sena tfaċċat f'attività politika tal-Labor f'Għawdex b'Roberta Bella jirringrazzja lil Caruana għax-xogħol li għamlet. U issa wara dan kollu, Justin Caruana ingħatat kontratt ta' 12-il xahar bħala advisor tal-Gvern, kuntratt li se jkun qed iħalli f'buta wara kollox mit-taxxi tal-poplu Malti 78,000 euro. Intant b'reazzjoni għal dan il-Partit Nazzjonalista spjega kif taħt Gvern Laburista il-pajjiż qiegħed jesperjenza skandlu wara skandlu. B'dawn il-ħniżrijiet jidhru li se jibqgħu jikkaratterizzaw it-tmexxija ta' Roberta Bella sabiex jikkuntenta u jixtri lil Justin Caruana u nies oħra bħala.